Ġewwa ir-raħal ta' Ħaltarxin insibu fdalijiet preistoriċi magħrufa bħala tempji megalitiċi ta' Ħaltarxin. Dawn il-fdalijiet imorru lura għal madwar 3000 sena qabel Kristu. Dan ifisser li t-tempji inbnew madwar 5000 sena ilu. F'Malta, il-perjodu preistoriku jinqasam prinċipalment fi tlieta. L-ewwel insibu l-perjodu Neolitiku, imbagħad insibu żmien ir-ram u fl-aħħar insibu żmien il-Bronż. F'Ħaltarxin sibna fdalijiet minn dawn it-tliet perjodi kollha. Fil-preistorja in-nies ma kinux jafu jiktbu. Allura dak kollu li nafu dwar il-preistorja nafuh għax l-arkeoloġi jagħmlu skavi. Jiġifieri jħaffru b'ħafna galb u għaqal biex mill-fdalijiet li jsibu jgħalmuna dwar dawk iż-żminijiet imbeda. Arkeologu importanti ħafna li jagħmel ħafna xogħol ta' tiftix fuq it-tempji ta' Ħaltarxin kien Ser Temi Żammit. Kienu l-bdiewa li fl-1913 skoprew il-fdalijiet ta' Ħaltarxin. Imbagħad Temi Żammit li kien id-direttur tal-mużewijiet għamel skavi importanti bejn l-1915 u l-1919. F'Ħaltarxin insibu tempji megalitiċi sbieħ ħafna. Il-kelma megalitiku nistgħu naqsmuha fi tnejn. Mega li tfisser kbir u litos li tfisser ġebel. Mela, il-kelma megalitiċi tfisser mibnija b'ġebel kbir. Ħarsa lejn il-ġebel kbir li minnu nbena Ħaltarxin jispjega waħdu għala l-fdalijiet ta' Ħaltarxin jgħidulhom megalitiċi. Bosta fdalijiet li sibna Ħaltarxin illum jinsabu fil-Mużew tal-Arkeoloġija fil-Belt Valletta. Insemmu b'mod speċjali l-istatwa tal-Mara l-Ħoxna, magħrufa bħala l-Alla tal-Fertilità. Fil-fatt, din hija l-ikbar statwa ta' Alla tal-Fertilità li sibna fil-Gżejjer Maltin. Kif għedna, din l-istatwa instabet Ħaltarxin, imma llum qiegħda fil-Mużew tal-Arkeoloġija. L-istatwa li nistgħu naraw Ħaltarxin hija biskopja. Dan l-artal maħdum mill-ġebel ukoll sibnieh Ħaltarxin, imma qiegħed il-Mużew tal-Arkeoloġija. L-artal li nistgħu naraw Ħaltarxin huwa biskopja ta' dak oriġinali. Wieħed allura jistaqsi dawn il-fdalijiet li semmejna għaliex ħadnihom il-Mużew tal-Arkeoloġija. Ħadnihom hemm biex nibżgħu għalihom, nipproteġuhom u nikkonservawhom. Innota dan il-ġebel megalitiku kif inhu mmermer. Dan ġralu hekk minħabba li hu espost għall-elementi bħar-riħ, ix-xita u x-xemx. Fil-fatt nistgħu ngħidu li b'mod urġenti hemm bżonn naraw kif nipproteġu l-fdalijiet li baqa' fit-tempji ta' Ħaltarxin. L-Aġenzija Heritage Malta li tieħu ħsieb Ħaltarxin għandha diversi pjanijiet kif din il-konservazzjoni tista' ssir. X'jgħalmuna l-arkeoloġi dwar it-tempji ta' Ħaltarxin? In-nies li bnew dawn it-tempji kienu jħadmu moħħhom. Dan il-ġebel tont jurina kif x'aktarx kienu jgerbu ġebla tqila ħafna.
In-nies li bnew it-tempji ta' Ħaltarxin kienu artisti. Din il-ġebla turina fries ta' annimali jixbħu lil-moss. Min barra li biex taħdem dan il-fries tkun artist, nitalmu wkoll kif dawn in-nies x'aktarx kienu jaqalgħu x'jieklu billi jrabbu l-annimali, allura kienu raħħala. Fil-preistorja in-nies kellhom xi twemmin. Żgur li kienu jqimu Alla mara magħrufa bħala Alla tal-fertilità. Min barra hekk, l-artali tal-ġebel li sibna juruna li dawn in-nies kienu jagħtu qima lill-allat tagħhom f'dawn it-tempji. In-nies li ġew wara l-bennejja tat-tempji ngħidulhom in-nies ta' żmien il-Bronż. Dawn kellhom id-drawwa li lil-mejtin jaħarquhom, imbagħad ipoġġu l-irmiet f'bombli tal-fuħħar. Ġewwa t-tempji ta' Ħaltarxin sibna bombli tal-fuħħar mimlija bl-irmiet ta' katavri maħruqa wara mewthom. Dan il-mod kif titfen il-mejtin ngħidulu tfin permezz tal-kremazzjoni. It-tempji megalitiċi ta' Ħaltarxin, bħat-tempji l-oħra kollha li għandna fi Gżejjer Maltin, huma wirt dinji, jiġifieri World Heritage Sites. Dawn ġew iddikjarati hekk mill-Għaqda tal-Ġnus Magħquda, il-UNESCO. Dan ifisser li tant huma prezzjużi li nistgħu ngħidu li llum huma wirt tal-bnedmin kollha u mhux tal-Maltin biss.